Ix-xhur tas-sajf iservu biex mhux biss l-istudenti jieħdu ftit mistrieħ mir-rutina akkademika, iżda wkoll jiksbu esperjenza ta' xogħol. Fost l-entitajiet li lqgħu fosthom numru ta' studenti hemm il-MITA, l-Aġenzija tal-Gvern għall-Informazzjoni Teknoloġika. Iltqajna ma' tlieta minn dawn l-istudenti. Jgħidu li din l-esperjenza apparti li servihom ta' dħul finanzjarju qed tgħinhom ukoll biex jibnu l-karattru tagħhom. Titgħallem tapplika dak li diġà tallimt u tuħu iktar hands-on approach. Titgħallem l-affarijiet minn aspett differenti, titgħallem kif taħdem ma' nies oħrajn u tara l-affarijiet kif jaħdmu fil-verità. Ħadtejni ħafna xina persuna mistija, ħadtejni wkoll nisina iktar open u iktar konfidenza ma' nies. Rajta kienet ħafna aktar effettiva li tkun fuq il-post tax-xogħol u tagħmel xogħol bil-prattika mill-qiegħed wara bank tal-iskola u tittaqra mill-kodba u tagħmel. Kienet ħafna aktar effettiva li xi tagħmlu x-xogħol li tixtieq mhux taqra fuqu. Tgħallmek ħafna aktar malaj u tkun taf jogħġbok xi xogħol jew le. It-tliet studenti li tkellimna magħhom ġejjin minn sfond akademiku differenti. B'waħda minnhom Daniele Merċiqa qiegħda fir-raba' sena tal-kors tal-liġi u spjegat kif abbinat l-istudji akademiċi tagħha ma' din l-esperjenza. Differenti u waħda minnhom hija procurement kif ukoll IT law. U bekk abbinajt liġi fejn tidħol il-MITA u x'tagħmel il-MITA. Student oħra Rakel Mikallef qed tħejji biex tidħol l-università biex tkompli l-istudji tagħha fl-accounts. Tħalt fl-accounts department u hemmhekk qed naħdem iktar kif tipo l-affarijiet tal-flus jimxu fil-kumpanija, mhux ġast tal-kumpanija biss iżda ta' ministeri u kumpaniji. Merċiqa tgħid li esperjenza bħal din isservi għal ħafna skopijiet, iżda l-aktar għal skonti l-istudenti universitarji huma neqsim il-prattika. Imma sar-raba' sena naħseb hemm nuqqas kbir saħħalek deċidejt li niġi biex għall-inqas nibda nħoss dak l-aspett ta' prattika u nibda naqra nifhem naqra kif vera l-affarijiet jaħdmu mhux ġast studju u eżamijiet u kodba. Apparti minn hekk it-tliet studenti uħossu wkoll sens ta' gburija li jaħdmu f'entità governattiva daqshekk kbira u importanti il-MITA. Għani ħafna nies jaħdmu flimkien bħala teamwork, nara bħala entità vera maquda, anke nirrekomenda ħafna kif diġà qed titgħallem ħafna mhux ġast fuq ix-xogħol li tixtieq tagħmel imma wkoll bħala nies miegħek titgħallem taħdem f'environment veru sabiħ. Ifa d-dinja ġo fiha nnifisha, tibgħa jkollok problema ġast tiċċempel u għandek minn kollox it-technicians din ġo fiha stress ma jridux iġibu nies minn barra jekk. Din hija d-disa darba li l-MITA qed tħaddem dan il-programm fejn jieħdu sehem madwar 300 student. Il-Gvern ħallas 50% tal-pagi tal-istudenti fis-settur privat u 100% tal-pagi tal-istudenti impjegati fis-settur pubbliku.